Il-leaders tal-kampjonat BOV Premier Balzan għaddew għas-semifinali tal-FA Trophy meta jelbu lil-Lija Athletic biskor ta' 3-1. Fil-11 minuta Balzan fetħu l-skor meta l-goalkeeper tal-Lija Jonathan Martinelli ħareġ jimblokka x-xut ta' Kadu bil-ballun jispiċċa ntlekaw li x-xuttijaw spiċċa fix-xibka wara d-devjazzjoni ta' Daniel Xerri. 3 minuti wara Balzan irdoppjaw l-iskor meta pass mibrum ix-xelluk ta' Bojan Kaljevic ġab f'pożizzjoni tajba lil Luros Ljubomirak li kompla għal ġewwa. Eżatt qabel tmiem l-ewwel taqsima Aaron Sammut skurja direttament minn free kick biex naqqas id-distak għal-Lija. Madankollu dawn ma ġabux id-draw u 6 minuti mit-tmiem fil-fatt kienu Balzan li skurjaw it-tielet gowl u kien Kadu li sab ix-xibka wara pass ta' Arab.